Actually, a loom they enable process ta' transplanting tal-sijar tal-ħallu. Parti mit-tri ħat titwessa, allura ħat jiġi fejn kien hemm das-sijar bħalissa. Huma ġew issa rilokat fin-naħa ta' fuq tal-pont li tiġi taħt l-erja tal-Università f'erja tan-Nature Trust. Dan il-park li huwa miftuħ għal pubbliku fejn jistgħu jiġu l-studenti hawnhekk jistudjaw ma' għandna speċi li huma rari u sibhom hawnhekk biss u nature reserve importanti ħafna. Huwa proċess bħalissa delikat għalina u li jieħu l-ħin biex isir kif suppost. Barra l-horticulturalist għaw nies tal-arkeoloġija, tal-ambjent, Officers minn Transport Malta, MEPA, li qed jimmonitorjaw li x-xogħol isir kif ġie ppjanat. Il-ħarrub huwa siġra protetta u hija siġra importanti ħafna u għalhekk qed intuhom ħajja oħra li jkomplu jgħixu hawnhekk wit-tollieqa.